Il-jum tal-ġimgħa l-kbira huwa assoċjat ma' riflessjonijiet, iżda wkoll mal-purċissjonijiet. Il-purċissjoni fl-aħħar ġdid ta' fil-bidu tagħha fi żmien it-tieni gwerra dinjija wara l-wafqa li jagħmel ir-Redentur tal-Isla f'din il-parroċċa li għanqel fil-poplu Pawlist ix-xewqa li ssir statwa simili. L-ewwel purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira fl-aħħar ġdid saret fl-1945 hekk kif spiċċat it-tieni gwerra dinjija. Din kienet sar bl-istatwa tar-Redentur. Sentejn wara ma' din l-istatwa żdiedet l-istatwa tad-Doluri. Il-kappillan tal-parroċċa Dun Mark Andre Camilleri qal li ma' żmien il-purċissjoni bdiet tieħu spin tal-quddiem fejn ta' bidu għal set ta' statwi provizorji maħduma minn Baggio Gallia u Patri Amondo Ballucci. Dawn il-vari intużaw darbtejn biss. Ovvjament il-vari li saru dak iż-żmien ma kinux il-vari bil-ħsieb li jibqgħu dejjem huma, u mbagħad biż-żmien bdew jinbidlu biex isir is-set sabiħ li għandna kif temmejna llum. Il-kappillan spjega li din is-sena hija speċjali ħafna għaliex din is-sena se tiżżanżan il-vara tar-Redentur li saret minn Michael u Adonai Camilleri Kawki. Huwa spjega magħna li l-vara antika tar-Redentur se tkun qed tibqa' fil-Knisja u se tintuża għal pellegrinaġġ penitenzjali li jsir fi żmien Randan. Fl-2019 meta ġiet ordnata din l-istatu tlestit propju din is-sena ovvjament imbagħad bil-pandemija u hekk l-affarijiet ittardjaw. Is-set riċenti li jistgħu komplut jaqgħat l-10 vari tal-Passjoni li jinsabu madwar il-Bażilika ta' Kristu Re.